Il-Partit Nazzjonalista mar il-qorti insisti li ma jridx ikun investigat mill-Kummissjoni Elettorali brabta mal-mod kif inqabad jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Il-Kummissjoni Elettorali hija l-entità li tħares il-liġi tal-finanzjament tal-partiti skont liġi li ressaq il-Gvern u kienet approvata b'mod unanimu. Meta l-Partit Nazzjonalista nqabad bl-iskema pagi PN fejn uffiċjali għolja tal-partiti kellhom il-pagi mħallsa minn negozjanti, Simon Busuttil kien qal li m'għandu xejn x'jaħbi u li dwar dan setet tinvestiga l-Kummissjoni Elettorali. Hemm investigazzjoni għaddejja dwar il-Partit Nazzjonalista u dwar il-Partit Laburista quddiem il-Kummissjoni Elettorali, aħna ħaniddefendu il-każ tagħna u m'għandna xejn x'naħbu. Iżda meta espert legali wara ieħor bdew jgħidu li huwa ċar li l-Partit Nazzjonalista kiser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, Busuttil beda jirtira. Dan sakemm qal li l-Kummissjoni Elettorali m'għandix tinvestigaw l-erba' filgħodu fetaħ il-kawża kostituzzjonali. Fl-istess jum li mar il-qorti Simon Busuttil kien iffaċċjat bil-mistoqsija għaliex ma jridx li l-Kummissjoni Elettorali tinvestigah wara li kien qal li m'għandux problema b'dan. Busuttil tana daru u talaqlem. Għaliex dawart femtek u ma tridx il-Kummissjoni Elettorali tinvestiga? Grazzi ħafna lil kulħadd. Għaliex dawart femtek, Dr. Busuttil? Fost dawk li nnotaw kif il-Partit Nazzjonalista kiser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti kien hemm id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi l-Professur Kevin Akulina li spjega kif lotijiet tad-DB jmorru kontra l-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Artikli f'gazzetti svelaw kif lotijiet tad-DB bħala parti mill-iskema pagi PN ilaħqu l-mijiet ta' eluf ta' euro.